Nilqawkom eżis aħwa ta' YouTube u Facebook, nilqawkom għal serata oħra u session oħra minn ġewwa River of Love Christian Fellowship. Inħaġġek biex inti tisma' dan il-messaġġ bir-reqqa. Itlob miegħi minn qalbek, tħallix din issir xi ħaġa ta' rutina, imma ħalli l-kelma tinfidlek qalbek, tbidlek u titrasformak. Illum ħan nkompli nitkellem it-tieni parti tal-programm, it-tieni parti tal-messaġġ tal-ġimgħa għaddiet. Il-mulej qed juża dawn il-messaġġi u jalla inti li qed tisma' dal-messaġġ. Please, tkunx wieħed bniedem raġel mara li biss tisma' l-kelma, imma persuna li tkun kapaċi li dak li tisma' taġixxi fuqu. Ħanejt talba u inti jitlob miegħi. Missi Qaddis, grazzi tal-privileġġ li nista' nisma' il-kelma pura mill-Bibja tiegħek, mill-Ktieb imqaddes tiegħek. Abba missier, għamel li l-kelma tiegħek tinfidli qalbi. Tarbilli l-ħsibijiet, l-intenzjonijiet ta' qalbi. U ġibni fit-triq id-dritta fejn jiena f'xi area żvijajt, fl-attitudni, fil-ħsieb, fl-emil u fil-kondizzjoni ta' qalbi. Spiritu Santu, illuminali int it-triq qudiemi u bis-saħħa tal-grazzja tiegħek mulej saħħaħni biex ngħix din il-ħajja għalik. F'isem Ġesu Kristu, amen. Morru fil-Ktieb ta' Galatin, jekk intom qed tindunaw dawn huma żewġ versi li jiena użajthom kontinwament għal dan il-messaġġ biex ovvjament dejjem inħobb peress li hija sensiela ta' talim, serje ta' talim, dan ma jkunx messaġġ one-off, ġieli kolli messaġġi li jkunu one-off, imma din hija serje ta' talim. U jekk intom tindunaw, ma nafx forsi kemm minnkom apparti minn River of Love, kemm minnkom smajtu fuq is-seħħer fid-dar tal-Alla. Talim fuq is-seħħer fid-dar tal-Alla. Apparti minn River of Love imma holiday. Ħadd. Is that good or not? It's not good. Apparti xi smajtu intom, ovvjament intom smajtu 5 diġà. U jekk smajtu bil-Ingliż u bil-Ingliż u bil-Malta smajtu 10. Imma eżis aħwa, din ma kienx l-idea tiegħi li nippredika fuq dan il-messaġġ, kienet vera kelma dritta diretta mill-mulej. Fejn madwar qisu daqs xahar ilu smajt il-mulej jgħidli biex nitkellem il-kelma nċifejta bil-Ingliż, ħafna mid-drabi dak il-mulej li jkellimni bl-Amerikan. Għax naħseb ġeżuma Amerikan, avolja kien joqgħod Iżrael, imma mbagħad emigra. Qed niċċajta ta' qed niċċajta. Le, ħafna drabi nirċivija bl-Ingliż għax ovvjament jiena l-biċċa kbira nħobb naqra bl-Ingliż. Avolja tal-mulej xorta jiġi li kelma bil-Malti wkoll. Imma il-kelma li rċevejt hija speak to the church about witchcraft in the house of God. Min hemm bdiet? U ma kontx naf li ħankun qed nagħmel is-sitt messaġġ minn dak iż-żmien. Jiena ħsibt ħa nagħmel messaġġ wieħed. Spiċċaw 6, illum is-sitt wieħed. U forsi naħseb ħajkolli nagħmel ieħor wara din naħseb. Anyway, Galatin kapitlu 5. Skritturi li issa għandkom tkunu tafu, tkunu midħla tajba tagħhom minn vers 19. L-emejjel tal-ġisem huma magħrufa jew jinarfu, tarafhom. Żina, faħx, nuqqas ta' rażan, idolatrija, seħħer li l-kelma li qed nitkellmu fuqha bħalissa s-seħħer jew il-kelma sorcery bl-Ingliż jew nkella witchcraft bl-Ingliż. Ambizzjoni, firda, partiti, invidja, sokkord baħrit u ħwejjeġ bħal dawn. Pawlu qed jgħid permezz tal-Ispiritu Santu wissikom bħalma wissejtkom qabel min jagħmel dawn il-ħwejjeġ ma jiridx is-saltna ta' Alla. Din il-messaġġ naraw tliet affarijiet fiha. U ħanaraw Galatin 3 wkoll, tista' tmorru hemmhekk Galatin 3 malajr.
Naraw number one li s-seħer jeżisti vera u jeżisti fid-dinja u jeżisti fil-Knisja. Is-seħer huwa reali. Is-seħer jaffettwa lill-Kristjani wkoll. Jaffettwa lill-Kristjani wkoll. Xi ħaġa interessanti u jalla dawk kollha li intom qegħdin hawn tisimgħuni kemm nixtieq l-Ispiritu Santu jaħraq ilkom fuq il-kuxjenza tagħkom din li ħanejt issa u dawk kollha taraw fuq YouTube u Facebook u televiżjoni. Da min isir vittma ta' seħer skont l-iskrittura kif naqrajn issa ħafna mid-drabi maħniex ħanobslu. Għax ħafna mill-Kristjani ħarsu lejn xi saħħar b'xi xkupa, b'xi kappell bil-ponta, forsi xi make-up iswed u b'snunu koro jaħsbu li dak huwa s-saħħar. Il-bniedem li jiġi msaħħar jew jaqa' taħt seħer huwa l-bniedem jista' jkun Kristjan, imwieled mill-ġdid, ovvja x'inki jkun ma jkun Kristjan xejn. Mammet u jista' jkun mimli bl-Ispiritu Santu jitkellem bil-lingwi u jopera bil-mirakli. Ftakar f'Mattew 7:21-23 Ġesu lil dawk li jgħidilhom morru minn qudiemi għax lilkom jien qatt ma kont nafkom intom li tagħmlu l-ħażen jew bl-Ingliż you who practice lawlessness. Lawless, ġifieri hemm il-liġi tal-Alla u dan morru kontra tagħha. Alla qatt ma jista' iżommok kontabli ta' xi ħaġa li hu jaf li int ma tafx biha. Sewwa min ma semax il-Vanġelu morru waqraw Romani 1 u Romani 2 fejn hemm in-natura li Alla jixhed qudiemhom. Hemm il-kuxjenza li Alla jixhed minnha qudiemhom. Imma għalina l-Kristjani m'hemmx raġuni. Għal kull minu kattolku m'hemmx raġuni. Hemm dottrini iva fil-Knisja Kattolika li ma naqbilx magħhom sempliċiment mhux għax jiena jisimni Gordon Ġammanxe, sempliċement għax imorru kontra il-kelma qaddisa tal-Alla flat out. Però dik mhux fil-Knisja Kattolika biss, anke f'ċertu knejjes hekk imsejħa Evanġeliċi, anke f'ċertu knejjes hekk Protestanti. Jiġifieri biex xi ħaġa imma għalmenu dawn il-knejjes xorta kollha huma semgħu fuq Ġesu. U xorta jafu x'jgħid Ġesu, morru mad-dinja kollha, għamlu disċipli, għamduhom u għalmuhom x'jagħmluhom. X'jagħmluhom? Come on, x'jagħmluhom? Le x'jagħmluhom? Ġesu jgħidha speċifikament x'jagħmluhom. Għalmuhom xiex? Mhux biss ma jgħidx hekk ta'. Għalmuhom jobdu. Għalmuhom jobdu dak kollu li bkom jien. Għalmuhom dak li jobdu dak li għallimkom jien. Anyway, teaching them to obey everything that I have taught you. So it's not about just head knowledge. Mhux għax kun tafaw xi ħaġa, imma once li smajt Ġesu x'jgħid ukoll. Il-bniedem għaqli huwa dak li sema u dak li wettaq. Il-bniedem iblaħ dak li sema u għamel il-kontra. Galatin kapitlu 3 vers 1. Mela Pawlu jgħid lil Kristjani, forget il-kelma Galatin. Ja Kristjani bla moħħ. Min saħħarkom bi kliemu. Għalhekk jien ngħidilkom Kristjani li għandkom il-biża' Alla. Infatti jekk inti għalija minti għandekx il-biża' Alla, laqqas nikkonsidrak Kristjan. Qas nikkonsidrak Kristjan. Għax il-bniedem li m'għandux il-biża' Alla ġifieri jagħmel li jrid hu. Għalija dak mhux Kristjan u laqqas Alla ma jsejħlu Kristjan.
il-Kristjan li sema u qed jitgħallem jobdi. Naf li ċertu affarijiet, ċertu statement jiċċallenġjaw sew lilkom li tisimgħuhom, sew anke lili li jiena ngħidhom. Però ħanerġa' ngħid xi ħaġa xi żewġ messaġġi fuq dan is-saħħar ġimgħa ilu. Tpoġġux lilkom infuskom, tpoġġux widnejkom taħt min hu f'ribeljoni. Fusto. Issa jekk trid tista' tirribella kontra dak li qedlek u tagħmilha xorta. Għax jiena mhix ħadd nagħmilha tal-pulizija għalik, imma għal ġid tiegħek. Under whom you sit, you will partake. Simple as that. Fil-realm spirituali. Anka fil-realm naturali. Jekk familja, il-missieru l-om ma jkunu sew, ħadak li il-ħażin tal-missieru l-om ibatu l-uliet. Xorta hemm ċans li jisalvaw jekk isibu l-Kristu, ma ħajamlu l-om ħafna ktar diffiċli. Anke jekk jiena kelli l-missieri, mhux għal-missieri, ma l-ku kelli missieri kontra Kristu, xorta kelli ġerba l-għazla, il-Vangelu ġi qudiemi u kelli nagħmlu għażla. Ma l-kum ma kellix jom missieri forsi l-eżempju li poġġew qudiemi, kienu għamlu li ħafna iktar diffiċli biex insibu l-Kristu. Qed tifhmu? Illum il-messaġġ huwa is-seħħer fid-dar tal-Alla maqtuħ mill-ħajja tal-Alla. Maqtuħ mill-ħajja tal-Alla. Rajna fi ktib ta' Galatin, kapitlu 3, u din hija ċavetta. Dan li nixxiqkom li tiftakru. Il-bniedem li jimur kontra dak li Alla jrid qed jimxi fil-ġisem u mhux qed jimxi iktar mal-mulej. Mhux qed jimxi iktar mal-mulej. Il-Kristjan, ferget il-bniedem, il-Kristjan li taġa jaf xtejt il-kelma, taġa jaf xi jrid Alla minnu u jmur kontra tiegħu, Alla jsejjaħlu int qed tgħix fil-ġisem. U int qed tpoġġi lilek nifsek f'periklu li ma tiridx il-ħajja dejjem. Daqshekk hija perikoluża din. Fl-ewwel Samwel, morru hemmhekk kapitlu 15, skrittura oħra li għandkom tidalmuha bl-amment. Vers 23. L-istorja ta' Sawlu, ir-re li Alla dilek u għażlu u qajmu u apponta. Sawlu waqa' taħt seħħer. Sawlu permezz tad-diżubbidjenza lejn dak li Alla qallu waqa' taħt seħħer. Vers 23. Ir-rebellioni dan issa il-profeta jitkellem għal Alla, jitkellem il-kalma tal-Alla, Samuel qed jgħid lil Sawlu, qallu Sawlu, ir-rebellioni tiegħek hija daqs id-dnub tas-seħħer u li twebbes ras dak li ħażen tal-qima ta' xbijat. Għax int warrabt il-kelma tal-mulej. Int kont taf x'inhi l-kelma tal-mulej għalik, imma warrabta, għamilta għażla. U hu jwarrab lilek minn sultan. Il-ġimgħa l-oħra tilkom għaliex Alla huwa daqshekk kontra s-seħħer li hija r-rebellioni. Illum ħanitkellmu fuq ir-rebellioni partu. Għaliex? Alla, jekk inti tmur fi ktieb ta' Ġenesi, tistgħu tmorru taraw jekk tridu. Ġenesi kapitlu 2 minn vers morru hemmhekk, Ġenesi 2. Ġenesi kapitlu 2 vers 22. Adam u Eva, ħanilkom ħaġa, ismawni, toħdux for granted li qed ngħidilkom issa. Aħna naħsbu nirrebella jekk jiena nisraq bank. Jekk jiena nirrebella jekk jiena ngħix nara l-pornografija. Nirrebella jekk jiena nisraq karozza ta' xi ħadd. Nirrebella jekk jiena mur nilab. Nirrebella jekk nagħmel nieħu droga. Dawk huma l-iktar ovvji u l-iktar viżibbli. Però hemm jekk intom tinnotaw, Pawlu f'Galatin kapitlu 5 semma affarijiet
li fajnejna bħala Kristjani narawhom u jom mhux gravi. Sewwa, meta inti għandek il-Sawlu qed jgħid bħala bniedem tal-Alla ma jitkellem minn fomm Alla lil Samuel lil Sawlu qed jgħid, Samuel il-profeta qed jgħid lil Sawlu. Sawlu kull ma għamel ħażin. Għamel 99 tajjeb u wieħed ħażin ta'. Aħna x'ngħidu ħafna Kristjani x'ngħidu mmejna skam għamil tajjeb għal daqshekk u tat-ten. Kull Sawlu ir-re li kien mibluk minn Alla biċċa kbira li Alla qallu biex jagħmlu, għamlu. Imma fl-aħħar għax ma qobdix kollox, Alla raġetha. Għal daqshekk Alla ċaħdu. Alla ċaħad il-labda Eva għax kielu frotta. Daqshekk inti narrow-minded pastor. Alla huwa narrow-minded. God either says my way, there's not a bit of Satan's way and a lot of my way. It's either mine or not. Speċjalment meta jina u inti nkunu nafu. Adam u Eva Alla kull ma qallhom tiklux minn din is-siġra. Infatti setgħu jagħmlu ġurnata sħiħa jqogħdu jħarsu leha, jqogħdu jammarawha. Kemm sabiħu? Setgħu jiżbru jekk iridu għal ma ħsebx kien hemm bżonn imma setgħu jennaf għamlu fens madwarha. Ma setgħu għamlu basta ma jistgħux jikluha. Kuntik biss. U għax kielu frotta. Li Alla għallhom għandkom ġnien sħiħ, għandkom il-pitka li hija kollha. Dilhem trid. All right. You're lost. Daqshekk Alla, daqshekk rett. Taħseb li Alla waret? Alla waret taħħa. U għal min minna aħna li nafu, rett iktar. Għax issa ma niskuża. Fi-ktib tal-Atti tal-Apostli kapitlu 17, l-Iskrittura tajt sakemm konu ignoranti Alla laqgħin waħda. Ma meta sinna nafa fadaħhom id-nejberaħ. Mhux hekk tgħid l-Iskrittura? Ġesu xi jwissi? Mhux aħjar li dawk li qatt ma semgħu, dawk li semgħu u marru kontra li semgħu, aħjar għalihom li qatt ma semgħu. Alla, ir-rebellioni hija serja ħafna. Serja ħafna hija insult. L-Iskrittura taf xejlek l-Iskrittura fi ktib tal-Luk kapitlu 3 insultaw lill-Ispirtu Santu ta'. Tgħid li qed bażżani pastor. Il-biża tal-mulej huwa l-bidu tal-erf. Mela ħan nipritkalkom messaġġ li ħadd ħossok komdu. Tabel ma ħabbex rasek ta' tagħmel x'tagħmel, Alla ħabbes joħobbok kif int. Għas għandek għalfejn temmen fih għax xorta jsalva għax laqwa li jħobbok hu. U mbilli tmur naqra mal-girlfriend, mhix Alla ma jafx li inti tħobba. Mmuru. Isma' wara kollox jekk inti kollok xi mara. U forsi għax qlibtilha darbtejn tlieta. Daqshekk, mhux kulħadd tagħmilha. U ejja, kemm inti dejjaq. U le, kompli. No problem. U billi nikdeb daqsxejn għall-bżonn, għal-qas għall-bżonn. Alla huwa qaddis. Kollha kemm aħna nupiċu nisimgħu kemm Alla jħobbna, imma daqshekk kemm iħobbna hekk jobgħod ir-rebellioni.
Meta jgħin l-uliedi jiena li intant inħobb nirringrazzja Alla. Inħobbhom mhux għax jagħmlu xi ħaġa, anke nħobbhom meta jiżbaljaw. Ma meta naf li nettilhom darba, darbtejn, tliet darbiet u jagħmlu l-kontra dak li nkun qedtilhom taf x'jagħmluli? Jaqabduni rabja ta' barra minn hawn. U dik kun rabja qaddisa, mhux rabja karnali, għax jafu issa. Halleluja. Morru fil-ktib tal-Proverbi, kapitlu 17, vers 11. Tgħidlek Proverbi, anzi żora aħna konna Ġenesi ju. Erġa' morru lura Ġenesi. Għamlu naqra wajn. Ġenesi 2. U l-mulej Alla sawwar il-kustilja li kien ħamil bniedem, kapitlu 3, 22, mhux 2. Mela, vers il-bniedem imkeċċi mill-Eden. U qal il-mulej Alla, ara issa l-bniedem sar bħalwiet minna. Jara fit-tajjeb u l-ħażin u issa xi jkun jekk kibur imitt idejh u jieħu wkoll mis-siġra tal-ħajja u jiekol il-bqija u jikol u jibqa' ħajja għal dejjem fil-kondizzjoni tad-dnub. Għalhekk il-mulej Alla keċċih il-barra mill-ġnien tal-Eden biex jaħdem l-art li minna kien ittieħed u ħareġ mill-bniedem u li qiegħed il-kerubin in-naħa tal-lvant tal-ġnien tal-Eden u s-sejf tan-nar isiġġ biex iħarsu it-triq għas-siġra tal-ħajja. Mela x'ġara issa, once li l-bniedem irrebella, once li Adam u Eva rrebellaw, ġew maqtuwa mill-ħajja tal-Alla, mis-siġra tal-ħajja. Mis-siġra tal-ħajja. Il-bniedem li jirrebella, morru fil-ktib tal-Proverbi 17. Infatti anka waħda mill-sinjali tal-aħħar żminijiet hija r-rebelljoni. Jiena nippreferi nipridka fuq il-fejqan ma folja dan huwa fejqan ieħor. Proverbi 17 li hemm żewġ skritturi vera powerful fihom, u vers 13 speċjalment, ma vers 11 mor wara. Il-ħażin kontra minn għandu s-seta, jiġifieri il-ħażin jew kellha ir-rebellus. An evil man seeks only rebellion. Il-ħażin kontra minn għandu s-seta, jew kellha dak li huwa rebellus kontra dak li huwa għandu s-seta. Imma mbagħad messaġġier aħra jintbagħat għalih. And a cruel messenger will be sent against him. Tiftakru meta Sawlu ribella kontra Alla, dak li Alla qallu? X'għax ġaralu? L-ispirtu tal-mulej telaq minn fuq u x'ġie minn flok? Baqa' b'xejn. Ġie it-turmentat bid-demonji. Eżi saħħwa. Illum waqt li qed nipprepara dal-messaġġ, bdejt jiġuni f'moħħi ħsibiet ta' kemm Kristjani naf. Sew f'Malta u anka bosta li tilfu kollox. Tilfu kollox. Number 1, meta jiena u inti ngħixu fir-rebelljoni li hija s-seħer għal Alla bħas-seħer. Jiena u inti niġu maqtuha mill-ħajja tal-Alla. 2, meta Alla keċċa l-Adam u Eva għax dimbu u ħadu mill-frotta tal-ġnien li Alla ma jiklux, telqet minn fuqhom il-glorja tal-Alla. Romani 3,
23 kollha dimbu u ċaħdu mill-glorja ta' Alla. Naf li tista' tikkwota li Kolossin 1:26 li Kristu fina u għattama tal-glorja tagħna. Imma stenna ftit. Fit-teorija jew fil-prattika? Fit-teorija ħafna jafuh dak il-vers. Imma dak il-vers mhux għal min biex kapaċi jimmemorizzaħ ta' biss, ma jgħixu. Three, mela one, tinqatam il-ħajja tal-Alla. Two, tiġi mneżża mill-preżenza tal-Alla. Kemm naf Kristjani, isimgħu nisem. Ġieli tafu Kristjani jista' jkun inti stess li kont fil-preżenza tal-Alla, tgħix fil-preżenza tal-Alla. Tieħu pjaċir tiġi d-dar tal-mulej tfaħħal l-Alla, tevanġelizza awtomatikament. Tibda tagħti lilek innifsek għad-dunub. Tieqaf titkellem fuq il-mulej. Tieqaf titkellem fuq il-mulej. Two, il-countenance ta' wiċċek tinbidel. Ġieli notajtu bniedem li jgħix fid-dub li kien Kristjan qabel, il-viżaġġ tiegħu tinbidel, jinbidel kompletament. Ġieli notajtu li ma l-ewwel jinbidel. Tieni din il-kamera. Meta bniedem jidneb, meta bniedem li kien xi darba Kristjan u jagħti ħajtu għad-dnub, wiċċu jinbidel. Jekk kint xi darba kont Kristjan, il-ferħ tas-salvazzjoni tliftu. Wiċċek, għajnejk jinbidlu. Il-ħarsa tiegħek jinbidlu. Tibda tidher differenti. Ġifieri, hemm ħafna affarijiet fl-Iskrittura, mhux ħafna kollox, li meta min il-bieraħ kont qed nara The Flash. Season 7, episode 17. Bħal kapitlu, chapter of verse. U kien hemm karattru li dal-karattru, il-qawwa li ħarġet minna saret mhux dawl bħalma xi kultant naraw xi film hekk naraw persuna jixed minn ġewwa. Di saret isa supernova għal dawk li intom rajtu Captain Marvel. Kemm hemm intom rajtu Captain Marvel? Rajtu Captain Marvel? Kien imdawwal hekk dawlek dajjir kbira. U li tfal tilhom hekk kienu Adam u Eva mdawlin. Kert kien miegħi infatti, tiftakar bada? Kienu mdawlin hekk. Mhux naqra dawlta jew xi bozza dawl fuq rasna. Jew xi ċirku hekk xi qisu titubu minn dawk li nagħmlu. Mhux hekk ta' konna fil-ġnien. Jiena u inti konna imdawlin ta'. U laqqas is-serb illum il-ġurnata ma nemmen li kien serb kif naraw illum. Mbagħad darba nagħmilkom lezzjoni fuqha. Imma apparti s-saqaj ħafna aktar minn hekk. Immisimgħu. Meta l-bniedem dineb dak id-dawl telaq. Sit, ħakmu dlam. Ħares lej Kristjan li xi darba kien jgħix Kristjan. U llum malura id-dinja. Għajt il-verità kun onest. Għarek tara xiktar dawl fajnija, jew fajnija. That's it. U viċi versa, għara meta tara l-ġaħat li kun fidlam u jisir vera ta' Kristu kif wiċċu, il-countenance ta' wiċċu timbidel u jiddawwal. Issa dik hija porzjon żgħir taħdej li ħankunu jina int. Pratikament fl-ispirtu diġà qegħdin hekk. Infatti għandna żewġ aħwa hawnhekk li jaraw ħafna fl-ispirtu. Nisperaw ma tarawx kollox. Imma mhux l-ewwel darba jgħidu li bħala sa nofsi tara
Min jiexaw? Alleluja. Infatti din l-oħt u għaw oħra jaraw ħafna fl-ispirtu, nemmen li għaw daw il-nis li għandhom kollom daw id-doni. Li ħafna drabi jgħidu li pastor narawk mimli u mdawwar bid-dawl. Issa dak għal min kien jara fl-ispirtu. Illum aħna naraw fl-ispirtu jekk Alla jtik id-donja u l-grazzja li tara xaħda fl-ispirtu għax inti tiġi moti dik il-grazzja speċjali dak il-ħin. Ma meta konna fil-ġenna ma kien bżonn dik il-grazzja speċjali, għax kont tara dak l-affarijiet li naraw fl-ispirtu, kont tarahom bla effort. Bħal meta tħares lejn xemx, tara kif inhi. Għalhekk il-Bibja tgħidlek meta jiġi Kristu aħna naraw verament kif aħna. Halleluja. Gloria mulej. Imma aħna biex inti timmaġna konna isna kreaturi imdawrin bis-supernova. Sekk konna. Fl-ispirtu jekk inti vera ta' Kristu. Għalhekk ix-xitan jibża minnek u ma jistax imissek. Għax id-lam ma jiflaħx għad-dawl. Id-dawl daħal fid-dinja, ma d-lam ma felaħx għalija. Halleluja, gloria l-mulej. Gloria l-mulej. U meta jina u inti nibdaw nidimbu u nibdaw nidġustifikaw id-dnub, dak id-dawl nitilfuħ. Titlef dak id-dawl aħwa. Aħseb kemm taf kristjani li anka kienu jdoqqu u jkantaw il-mulej faħru l-Alla, javangelizzaw għal-Kristu u l-lum tħares li għom tara a dead person. Dead. Literally, they're dead. Meta jina u inti nirrebellaw, il-Bibja tgħidlek fil-ktib tal-Lut tgħidlek għax websu album, rebellaw għax websu album. Mela waħda, punt 4. Meta tirrebella inti konta dak li inti taf li Alla jrid minn għandek, inti tkun qed tikkontribwixxi biex qalbek tibbies. Tkun qed trabbi kallu fuq qalbek. Twebbes qalbek in stess. Għal dawk li intom tafu li tidu titamdu u għadkom ma tammittux, ma għandkomx ħaġa, la taqbux rasek. Għal dawk li intom tafu li tidu titamdu u għadkom ma tammittux, u ilkom issa fil-mulej u tisimaw il-Vangelu qed tkunu f'ribeljoni. Punt 5. Meta inti tirrebella, inti issir konsmat bik innifsek, self-consumed. Għax tispiċċa tinsa lill-Alla, letteralment, u tiġi issa kollox fuqek, it's about you. Fis-Salmi 106 tgħidlek vers 7. Aħna dnibna bħal missirietna. Waqajna fil-ħtija, għamilna il-ħażen, ġifier rebellioni, missirietna fl-Eġittu ma għarfux l-beġebiet tiegħek, ma ftakrux fit-tjieba kbira tiegħek u ħaduha kontra l-loli ħdejn il-baħar tal-qasab. Punt 6. Ir-rebellioni twaqqak f'livell baxx fl-ispirtu. Isimgħuni, jiena u inti ġejna mollija ma' Kristu. Ġejna mqajma ma' Kristu fuq l-istess livell ta' Alla ma' Kristu u fi Kristu. Hekk tgħid Efesin 2:6. Imma għal min xi darba kien jaf il-verità u reġa' allura jerġa' jiekol ir-rimettar tiegħu stess, il-Bibja tgħidlek li inti issa ġejt lura fl-istess livell minn fejn Alla għallik. Taf fejn kont inti f'liema livell? Kont fil-livell tad-demonju. Għalhekk issa jiġi taħtek jekk inti ta' Kristu, imma jekk taqaf fl-istess livell tiegħu hu jiġi fuqek. U għalhekk jerġa' jibda jiddominalek ħajtek. Il-Bibja tgħidlek aksuhom l-edewwa tagħhom u kellhom joqogħdu taħt idejhom għax irrebellaw kontra Alla waqgħu taħt li jiġu maksa mill-għadu
ħafna drabi u ħelisom iżda huma websu rashom jew u ġarfu bil-ħażen tagħhom. Dak huwa r-rebellioni. 7.7. Meta jiena u inti nirrebellaw inni 26 sena fil-mulej. Ġieli għamil żbaljat, ġieli żbalji ovvjament, imma eżazaħwa nibża mir-rebellioni. Ir-rebellioni twebbis lek qalbek. Ir-rebellioni ġelek tibda tobot il-kelma talla. Kemm naf nies Kristjani, anka ħafna li kienu jiġu għaw, illum jgħidulek niddejjaq naqra l-Bibja. Li tiddejjaq taqra l-Bibja mhijiex sinjal tajjeb. Li tiddejjaq taqra l-Bibja u ddejqek issa l-Bibja u ssiba boring hija a big red light, wake up, you're dying if you're not already dead. Salmi 107 vers 11. Kienu fid-dlam u f'dell il-mewt, miżmuma blaks u l-ktajjen, għax ħadwa kontra l-kelma ta' Alla, irribellaw kontra u warbu l-ħsieb tal-oli. Punt 8. Meta tirrebella żaħwa kontra l-mulej, tiddisprak, tiġi disprat. Issir persuna iddisprata. U inti tispiċċa iddur għal sorsi oħra biex tara ħajtek aħjar. Sorsi oħra bħal droga li hija farmakija, witchcraft, seħer ieħor. Għax-xorb taħt l-influenza ta' xi ħaġa oħra, spirti. Għandek Kristjani, ma tkellimx xejn għadni fuq għadi, fejn anka il-bieraħ smajt xi ħadd Kristjan li kien jiġi River of Love li mara nsaħħara biex tkun taf il-futur tagħha. By the way, knis kattolika miżawda minnhom daw ta'. Immorru l-quddis imbagħad immorru għand is-saħħara. Vera jew le? Il-verità, anzi ngħidilkom waħda għar minn hekk. Biex ngħidilkom waħda għar minn hekk, kemm għandkom tifilħu għal waħda għar minn hekk, ħanara kemm għandkom tifilħu. L-oħrajn għalqu jednejkom issa stess. Ngħidilkom li saħħar li nħales u jiġi River of Love illum il-ġurnata għalli anke qassisin kienu jmorru għandu. Smajtani? Smajtani? Smajta? Tisima minn fommajn. Tisima waħwa. Għalix Gordon John man xej għalbi jafas il-kallijiet? Jak Gordon John man xafas lak il-kallu, taf xed tfisser dak l-intandek kallu. Għax minn mandux kallu, mux għet narfasulu. Ġibtek insa li għandek kallu li għandek bżon xelsin minn dak il-kallu. Għax il-verità biss tista' daħlis lek ruħek. U jekk int qassis saċerdot jew soru u int min int, Alla xorta jħobbok ta' believe it or not. U anke jien jħobbok għax m'għandu xejn personali jew kollox x'issa x'mont tisħaħar kollha ta' Malta. Sewwa, imma jekk trid tissalva, dullej Ġesu Kristu twilet minn ġdid. U hija River of Love, għax hawn postok. Bħalma Alla tibat ħadd ieħor tibat lilek ukoll. Halleluja. Nixtieq tali xejn mu veru minn dan, imma hija l-verità huwa. Meta tkun ribelluż, il-kelma tagħha toboda. Tibda toboda il-kelma tagħha, ddejqek. Tagħmlek disprat. Meta tkun ribelluż tagħmlek disprat. Sawlu fl-ewwel Samuel 28. Sawlu jgħidilna li wissa lil Saul, Samuel wissa lil Saul. Għallu li Alla ma jrix ċertu affarijiet, għamilhom xorta waħda. Kien Saul li qal ma jrix il-poplu tal-Alla
li jmorru għand is-saħħar u meta laqaċtu x'għamel? Kien l-ewwel wieħed li mor għand is-saħħar. Ngħidilkom xi jiġilkom meta tirrebella? Dak li inti xi darba pritkaj kontrih tispiċċa tagħmlu. Pastors, diakni, assessin. Din hija l-kelma tal-Alla, mhux tiegħi, qed ngħidilkom fejn huma. Tista' tkun xi darba tkun midluk u magħżul. Jekk int tkun f'ribelljoni, sejjer dritt fl-abissi tal-infern. Ma nixtieq li l-ħadd jintilef. Jekk intom taħsbu li bħalissa għaddejja xi heat wave ġewwa Malta, jekk tmur l-infern mhux heat wave ikollok, tkun fil-bellija tan-nar kontinwament laqqas tieħu nifs ma tista'. Il-mulej jaħilsek u jħenna lik u jiftaħlek għajnejk. L-ewwel Kroniki 10, vers 13-14, jisimgħu xejn il-mulej. Ek Sawl li kien remed Luk, miet minħabba l-infedeltà tiegħu għax irribella kontra Alla, kien infidel kontra l-mulej għax ma samax mill-kelma tal-mulej u saħansitra marant min jeħber bil-mejtin. U ma fittix il-mulej għalhekk il-mulej qatlu. U dawwar is-saltna għalant David bin Jesse. Xi darba meta kien ikolli kont insif l-Amerika jiena kont ngħix l-Amerika l-ewwel. Imma waħda l-intercessors kienu jisaqsun ta' spiss, x'għandek bżonn nitlob għalik pastor, insomma dak ma kontx pastor, jew x'għandek bżonn nitlob għalik brother. Nidulhom ħaġa waħda. Pray that I will remain faithful. My prayer for you everyone, that you will remain faithful. ħabeġ rasek, jekk tiżbalja Alla mhux ħajreġettak. Ma tkun tagħmilha ħafna diffiċli għalik innifsek biex terġa' lura. U x-xitan mhux ħamilek faċli lanqas. Għalhekk jekk tiżbalja huma l-ewwel. Mhux tagħmel xi sena ddur f'dak il-ħmiġ. Xorta grazzja da jekk tiġi wara sena, għax hawn qatt ma ġie lura hawn min. Halleluja. Punt 9. Min flok il-preżenza tal-Alla, issa ssib fuq quddiemek ħajt tal-azzar. Isek Alla ma jisimakx. Isu Alla l-bot. Tgħid li ma l-bibja ma tgħidx li Alla ma jitlaqniex u Alla ma jabbandonanix lil niesu. Lil tiegħu. Id-dar tiegħek fejn tgħix issir issa qamara tad-demonji. Minflok il-barka tal-Alla jkollok hemmhekk, ikollok is-saħta tad-demonju. Issir it-target tax-xitan innifsu u jibda jqarraq bik, jibda jaqbdek bħal bima marbuta minn mnieħrek u jibdek u jmexxik feritu. U ssir ħafna iktar għar minn qatt qabel. Inkwiet, mart, disgrazzi ikunu l-portion tiegħek. Ta' kuljum. Tiġi oppressat fil-ħolm. Tibda jkollok preżenza diabolika f'darek. Minflok jkollok il-preżenza tal-anġli, preżenza tad-demonji. M'intix waħdek ħabiex għasek, bħal majt il-programm. Jew għandek l-Alla, jew għandek l-demonju. Il-vizzi ħżina tal-passat kollha jerġgħu jiġu jħabtulek il-bib. Min inħares bid-droga, jerġa' lura lejn id-droga. Min inħares mill-perverżjoni, jerġa' lura lejn il-perverżjoni. Min inħares mis-seħer, jerġa' lura mis-seħer. Min kien ħares mis-ser, jerġa' jibda jisraq. Min kien jikdeb, jerġa' jibda jikdeb.
tibda tagħmel l-istess dak li xi darba kont instess kont trih. Inti tibda tom fih. Punt 11. Inti ssir il-pupazz tax-xetan biex jagħmel bik dak li jrid u irridkom tarawha di. Di użajta ħafna dal-passaġġ dan il-messaġġ. Tieni Timotju, morru hemmhekk. Tieni Timotju kapitlu 2. Għażiż aħwa ir-rebellioni hija reali fil-Knisja. Għedtilkom fuq waħda mill-messaġġi ma ħanfakkarkom għal dawk li jew ma smajtuhiex jew insejtuha. Ir-rebellioni dejjem kontra Alla jew il-kelma tal-Alla u kontra l-awtorità mwaqfa min Alla. Hija s-seħer. Hija dak li attira d-demonju u jimbotta lil minnek il-preżenza tal-Alla u l-barkit tal-Alla. Tieni Timotju 2 min vers 22. Aħrab il-ġibdiet taż-żożija. Isimgħuni din, isimgħu. Fittex bil-ħerqa is-sewwa. Jiġifieri inti titfittex għas-sewwa. Il-verità int trid tfittixha. Malta għawdex. Il-verità inti trid tfittixha. U Alla tiżommok kontabbli għax qed tismagħha l-verità. Fittex is-sewwa. Alla żomm lilek responsabbli x'bit tfittex dak li huwa sewwa. Il-fidi, l-imħabba u slim. Flimkien ma dawk li jsejħu l-mulej b'qalb safja. Flimkien ma dawk li jsejħu l-mulej. Mela tfittex is-sewwa u l-verità mhux għal rasek. Mhux qed ngħidlek le xejn ma tfittex is-sewwa għal rasek. Imma l-bniedem ribellus dejjem iġib skuża biex ixxierek. Taf kemm hawn nies jaqraw il-Bibja f'Malta turrum. Taf kemm hawn minnhom li ma jxxierkum kien turrum. Alla ma ħalaqx il-Knisja biex kulħadd jistudja l-Bibja għal rasu. Issa, għabad mhux mur l-estrem li ieħor, studja l-Bibja rasek, imma mhux biss. Hemm ix-xirka. U dik mhix l-idea ta' Gordon John Manche, hija kmand ta' Kristu. Fittex ma dawk li jsejħu l-mulej b'qalb safja. Tindaħalx fi kwistjonijiet boloħ u bla għaqal. Għax taf li dawn iġibu l-ġlied. Minu għaddej tal-mulej m'għandux joqgħod jitlewwem. Imma għandu jkun ħlejju ma' kulħadd. Jinqala biex jgħallem. Kollu sabar. Iwiddeb, mela tista' twiddeb imma bil-ħelewwa. Li dawk li ma jaqblux miegħu. Għandu mnejn Alla jagħtihom l-indiema. Għandu mnejn Alla jagħtihom l-indiema. Anka l-iktar persuna rebelluża tista' tiġi lura lejn Alla. Mhux qed ngħidlek biex tmur l-estrem biex tipprova kemm tista' tkun l-arta biex tara kemm tista' tiġi l-bogħod mill-bogħod lura lejn Mulej. Imma anka minnkom kien hawn nies mill-ar minnkom u oħrajn mill-grotla. U xorta il-grazzja tal-Alla laħqitek. Għax fejn joktor id-dnub, toktor hemm il-grazzja. Imma toqgħodx tittestja ħa nara kemm ħa nista' nirrebella. Mela nitolbu għal dawn in-nies li tfixklu li din f'ribellioni. Mulej, dawk li qed jaraw din il-programm. Għatihom il-grazzja. Għatihom l-indima Mulej, għatihom l-indima Mulej. Ħalli jarfu l-verità u jiġu f'sensihom. Tenduna jiġu f'sensihom. Jiġifieri sensihom ma mhux qed jaħdmu u mhix f'sensihom bħalissa. Jekk ikunu maqbuda mix-xitan ma tkun f'sensik ta'.
Għaliex? Ħalli jeħilsu mix-xibka tax-xitan li kien qabadhom taħt idejh biex jagħmlu r-rida tiegħu. Issa tkeċċih id-demonju jekk tkun f'ribelljoni. Punt 12. Ġesu jwissi bl-aktar serjetà. Ir-ribelljoni tneħħilek ir-raġun. Ma tibqax ir-raġuna? Kif jista' jkun bniedem li daq il-qawwa tal-Alla, l-imħabba ta' Kristu, l-fejqan, l-Ispiritu Santu u jaf il-periklu tal-abissi tal-infern li hemm bejnu u jista' jkun sekond oħra? Telaqlu r-raġun, telaqlu. Apokalissi kapitlu 9, vers 20. Dan huwa kliem Ġesu. Il-bqija tal-bnedmin ma nqerdux dawn il-flagelli. Ma reġgħux lura mill-emejjel ta' jdehom u anqas ma waqfu milli jinxteħtu jqimu d-demonji u l-idoli tad-deb. Kemm hawn nies reġgħu River of Love. Kemm hawn nies Malta li semgħu li ma nistgħux nadoraw idoli. U la l-idoli tal-Madonna, u la idoli ta' San Giuseppe, u la idoli tal-papit li mietu. Kemm jafuha, mhux li anke l-qassisin kollha ta' Malta jafuha, xorta jagħmluha ma. X'ma jridux jindmu. Ma tistax tagħmel dak li Alla jobot u tgħid li jiena nħobb l-Alla, inti mqarraq. Anqas ma waqfu milli jinxteħtu jqimu d-demoni u l-idoli tad-deb u tal-karta pesta u tal-fidda u tal-bronz u tal-ġebel u tal-injam li la jistgħu jaraw, la jisimgħu u lanqas jimxu. Anqas ma nidmu mill-qtil istiktar u iktar għax għandna wieħed li huwa bravo ħafna fil-MP fl-Ewropa li vvota biex it-trabi jiġu maqtula fil-ġuf f'Malta. Bejta tad-demonji dak. ċanfru l-mulej f'isem Ġesu Kristu. Dak ilu sejjer da, bil-ħażin. Ilu l-mulej tiħ-ċans biex jindem, il-mulej tiħ il-grazzja jindem. Jekk le l-abbissi tal-infern hemm lesti għalih. Anqas ma nidmu mill-qtil u minn seħer. Mela laqqas mir-rebelljoni xorta ħafna mhux ħajndmu. U miż-żina u mis-serq tagħhom. Apokalissi kapitlu 21 vers 8. Imma l-ġwejjef għal minu ma baqax fidil, rebellus, għal dawk ta' ħajja mħasra, ħajja perversa, għal qattila żinja, għas-saħħara, dawk li jagħmlu sħaħar u dawk li huma f'ribelljoni. Għall-idolatri u għall-giddiba kollha semhom ikunu fil-bellija tan-nar. Jħeġġeġu tal-kubrit, din hija t-tieni mewt Apokalissi 28. Għax ma jistax ikun ismgħu l-Lut kapitlu 6. X'ma jistax ikun li traġġa lura għall-indiema lil dawk li xi darba wara li darba sfaw imdawla ma jistax ikun. Mhux minn naħa tal-Alla, minn naħa tagħhom. Jekk inti tisma' din il-kelma se saħwa, Lut kapitlu 6. Tfabbis qalbek. Tfabbis qalbek, inti li ma tagħmel l-ebda pjaċir. Tindem u ma tindimx ma tagħmel li ma tżid li u ma tnaqas li xejn. Għalik qed jgħidlek dan huwa messaġġ biex inti ssalva. Ma jistax ikun jgħid il-mulej fil-ktieb tal-Lut kapitlu 6 vers 4. Li traġġa lura għall-indiema lil dawk li wara li darba sfaw imdawla, wara li daqqu d-don tas-sema fil-Ispiritu Santu, wara li daqqu t-tjubija tal-kelma tal-Alla u l-qawwa ta' żmien li għad irid jiġi, imbagħad reġgħu waqgħu għaliex dawn bl-istess imġiba tagħhom jerġgħu jisalbu lill-liben tal-Alla u jwaqqgħuh għal tmaqdir. Għalmen jekk ħatamel il-ħmieċ u l-ħażen toqgħodx tagħmlu fuq il-Facebook. Jekk xi xahar tliet xhur ilu rawk l-ewwel li tfaħħar il-Kristu u issa tistmell bih. Għax qed tagħmel diffiċli biex għalik innifsek biex isalva.
it-tieni Pietru 2. Fi ktib tal-Lut kapitlu 3 u Lut kapitlu 4, Alla jitkellem ħan spiċċa b'din iskrittura ma daw il-passaġġi marru wara waħedkom. Poplu nies li semaw il-messaġġ tal-Alla semaw memnuħx Alla jsejħilhom ribellużi. X'issa taf? Fi ktib tal-Lut kapitlu 10 tgħidlek issa li smajna dak kollha li semaw. Imma ma emnux u ma bdux dak li semaw. Alla jsejħilhom ribellużi. M'hemmx iktar skuża għalihom. Għal min jgħix ħajja ribelluża, ħaġa waħda ngħidlek m'intix waħdek. Għandek id-demonju jakkumpanjak 100%. Għaliex Alla jobgħod daqshekk ir-rebelljoni? Għar-raġuni faċli. Adam, Alla jiftakar fil-rebellioni tal-ġifru kontra tiegħu nnifsu. Rebellioni. Alla jiftakar fil-rebellioni ta' Adam u Eva. Alla jiftakar fil-rebellioni tal-poplu tiegħu fid-deżert. Terġa' tfakru int. U ħanejt twissija lilkom irġiel u nisa. Dawk kollha taraw dal-programm, dawk taw il-messaġġ. Tiġix tgħid li ma rridx niġi l-fellowship għax hemm dak jew għax hemm dik. Taf x'inhi l-problema tiegħek? Int rebellus. Inti rebelluża. Għax inti la tiġi għal dak u laqqas għal dik il-fellowship, tiġi għal mulej. Ħa nispiċċa b'din iskrittura. Tieni Pietru 2. Min vers 17. Huma ejjun bla ilma. U sħab misjuq mir-rifnu. Dlamiet l-akbar koroħ hemm lesti għalihom. Għax daw bla kliem gburi u fieraħ tagħhom u bil-ġibdiet ħżiena tal-ġisem iqarqu b'dawk li bikliemhom għadhom kemm ġew meħlusin minn dawk li jgħixu fl-isbal. Iwedduhom il-ħelsien waqt li huma stess imjasrin fit-taħsir. Għax bniedem hu il-sir ta' min jirbħu. Jekk inti għadek tgħix fid-droga, inti l-sir ta' droga. Jekk inti għadek tgħix fil-pornografija, inti l-sir tal-pornografija. Jekk inti għadek tilab, tpejjeb, tixrob, tisker ġifieri mhux tixrob xi tazza mal-ikel. Jekk inti għadek tobod, għadek m'intix maħfuq, ma tix taħfer, għadek iżżomm l-offens, għadek tittaddi tiegħek, int skjaf. M'intix liber, wara mhux tgħid Jesus set you free. No, you're not free. You're a slave of your sin. You're not free. Don't make my Jesus a liar. When Jesus set me free, I became truly free. Meta ġisi ħalisni li vera ħalisni. Tentazzjonijiet ikolli kuljum. Jew ħaġa jew oħra. Imma illum jien naf li meħlus fi Kristu. Għax jekk wara li ħalisna, wara li ħelsu mill-ħażan tad-dinja bis-saħħa tal-arfin ta' Sidna u s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, reġgħu tħabblu fih u ntrebħu minnu mill-ħażen li il-qagħda tagħhom tal-aħħar tkun għal-jom għar bin tal-ewwel. Ikkun aħjar għal-jom li ma għarfu qatt it-triq tas-sewwa milli wara li għarfuha reġgħu lura mill-kmandament imqaddes li ngħata lilhom. Ġralhom. Għodu attenti Kristjani. Unutli ismani, unutli tibgħat li għan SMS, unutli ċempilli biex tgħidlek qed indaħħaq. Qas ħanaqtalek ħanħallik taħli is-semkar. Għax qed taħli l-ħin tiegħek. Taħli l-ħin prazzjuż tiegħi. Titmur l-infern, go to hell. M'għandekx għalfejn tmur l-infern, ma tista' tmur il-ġenna u tibda tista' idduq il-ġenna minn hawn jekk inti idduq lejn Kristu. Li ftakar li ma żżid li u tnaqqas li xejn. Jien għandi dmir quddiem Alla li nxandar il-kelma u ma nxandarix irid nagħti rendokont għalija. Ġralhom kif tgħid sewwa l-proverbju. Il-kelb idur għal vomtu tiegħu.
Il-kelb x'inhu fil-Bibja? Il-kelb huwa persuna li huwa mingħajr Alla. Mela da xi darba kellu l-Alla u issa Alla jqisu mingħajr. U l-ħanżira maħsula titmijak fit-tajn. Ejn nitolbu. Tlob miegħi stess, poġġi bil-qiegħda, poġġi bil-qiegħda. Fejn int fir-rebelljoni f'qalbek? Fejn inti fir-rebelljoni lejn Alla? Fejn qed tagħmel l-iskużi? Infakrek, il-bniedem li jobdi lil Alla jgħix fil-preżenza u l-paċi tal-Alla. Il-bniedem li jirrebella kontra Alla jgħix fil-preżenza diabolika tad-demonju. Xi darba dak il-messaġġ nerġa' nippretkah. M'intix waħdek. Jew għandek l-Alla miegħek, jew għandek id-demonju miegħek. Waħdek m'inti żgur. Illum ngħidu talba minn qalbna. Għal dawk li intom ilkom biex titgħamdu, x'qed tistenna? Xi trid? Għal dawk li intom tidu suppost taqraw il-Bibja, x'qed tistenna? Kemm iskuż oħra ħaġi? Għal dawk li intom ilkom biex tgħidu ħan jiġi l-fellowship. Isma' I'm going to kill a holy cow right now. Għal dawk li qed tistennew li Malta jgħaddi l-COVID, jalla jgħaddi. Imma jekk qed tistennew li biex toħorġu mid-dawra tiġi l-fellowship biex jgħaddi l-COVID kompletament, għodu attenti ma jmurrux wara s-sajf jerġa' jsiru kollox bil-kontra l-ħar. Sa ma nistax iġi għax sar war. Inti ma tix tiġi mhux għax il-knisja l-bot, jew il-binja l-bot, jew għax il-COVID, inti l-bot minn Alla. Għax jiena bħalma kien hemm post ta' ċajt. Kien hemm Hulk u kien hemm x'ismu ieħor. Thor. U Thor qal lil Hulk. Għallu meta niġu perseguitati, għallu nibqgħu nintaqgħu ta' bro. Għallu, għabes liħor, għallu bħalma minna fi żmien il-COVID, uġ vera. Daqqa COVID, daqqax l-elezzjoni, daqqax il-futbol, daqqax issa l-barbecue, daqqax issa s-sajf u sħana, daqqax teħx kemm xita, daqqax teħx kemm kesħa, daqqax teħx kemm hemm traffiku, ibqa' d-dar. Għadak m'intix imsejjaħ. Għajn nitolbu. Mr. Qaddis, grazzi tal-ħniena kbira tiegħek. Ġessu, inti jistħoqlok l-aħjar. Inti tajtna demmek kollu. Ġismek kollu ġi maqsum għalina. Mulej għalix, aħna l-poplu tijak tant ndumu biex naraw daw il-rekkezz li inti tant berikna bihom. Rad bilna qalbna mulej. Għatina qalb li ġenwinament tħabbat b'mħabba lik. Għax ma nafux mulej. Jekk hemm xi ħaġa tajba fina, hija biss bil-grazzja tiegħek. Ġessu, aħfrilna d-nobidna, aħfel lili, kun inti s-sejt u s-salvatur tijaj mulej. Għatini qalb li tħobbok, għatini qalb li tħobb lilek kompletament. Għatini qalb li tħobb int u dak li tħobbot int, nabodu jien mulej. Imlejni l-Spiritu Santu, idfa' fuqi l-Spiritu tal-biża' tal-Alla biex jinnejx fl-istima għolja lejk, nonorak, nirrispettak u nobdik u nkisser kull skuża li qatt jien għamilt biex nobdik mulej. Għax fil-verità m'hemm skuża. M'hemm skuża. Għal min uħobbok m'hemm skuża. U int ħabbejtni mulej, stajt sirtu skużi kollha biex tiġi f'din id-dinja. Imma ġejt xorta. Kun sidi u kun int is-salvatur tiegħi. Għamel li kull taħbita ta' qalbi tkun grazzi
u gratitudni. Fissem ibnek Ġesu Kristu Missija. Amen. Halleluja. Halleluja. Eżis aħwa, dan huwa messaġġ li daħħalni f'qorħortni. Ma l-lum naf li m'għandi skuża. U jekk anke jekk inti dan huwa l-unika messaġġ li qatt rajt f'ħajtek, anke inti ukoll m'għandek skuża. Umu bil-wifqa, intom tal-YouTube u Facebook, God bless you. Narawkom kull nar terba u nar ta' sibt. U għal dawk li intom tgħidu jiena miegħek fl-ispirtu. Is-sebta kun manna fil-ġisem ukoll. Il-paċi magħkom, narakom il-ġisem.